Il-kontijiet ta' Vitals tant kienu mgerfxa li skont Steward ma setawx isibu tarfhom u l-eżerċizzju biex jibdew jagħmlu xi tip ta' sens minnhom kien wieħed tqil u twil. Dan skont il-kumpanija Amerikana Steward li ħadet minn idejn Vitals Global Healthcare l-isptarijiet tal-poplu Malti. Vitals ħallew straġi f'dak li hu awditjar u nexxielhom jakkumulaw 36 miljun euro fid-djun f'sentejn biss. Skont il-Malta Today mhux magħruf dawn id-djun ma' min huma u jekk humiex ukoll flus il-Maltin. Issa wara li l-Maltin ħallsu l-miljuni minn butom lil Vitals qed ikollhom joħorġu aktar flejjes għal Steward fosthom 700,000 euro tal-irnexxielhom jgħaddu kopja tal-accounts. Steward qalu li Vitals kellhom telf ta' 25 miljun euro u spjegaw li mhux faċli tifhem kif sar dan it-telf minħabba li l-istruttura ta' ramtu muluri kienet ikkumplikata u mħawda u l-accounting li sar ma kienx tajjeb. Fil-waqt li Steward qalet li minn mindu ħadet f'idea tmexxija tal-isptarijiet kienet qed tnaqqas it-telf, madankollu hu magħruf li Steward għamlet talbiet għal aktar miljuni mingħand il-Gvern Malti biex imexxu dawn l-isptarijiet. U fl-aħħar xhur talbet 4 miljuni oħra għal ħlas ta' pagi kif ukoll talbet żieda fuq il-ħlas mill-Gvern fuq kull sodda fl-isptarijiet St. Luke's, Caring Rek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Intant kemm ilhom l-Steward ħadu taħt idejhom l-Isptar ta' Għawdex kienu ħafna lawċin li gergru għaspiċċaw jew ma jingħatawx is-servizz li kienu qed jingħataw qabel jew jgħidulhom li għal dak is-servizz partikolari jaqblilhom imorru Mater Dei bi strapazz u ħela ta' ħin żejjed għalihom. Kemm il-ftehim ma' Vitals kif ukoll dak ma' Steward li kellu jkun ir-real deal inżammu mistura mill-Gvern li ta' biss loqmiet ta' informazzjoni dwar dak li firma lih u l-qorti għadha trid tiddeċiedi jekk tornax li jkun dikjarat null il-ftehim oriġinali bejn il-Gvern u Vitals wara li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fetaħ kawża jitlob propju dan. Intant fil-Parlament Stephen Spiteri kellim tal-Oppożizzjoni għas-saħħa qal li issa Steward qed jitolbu l-miljuni meta ma wettqux l-obbligi tagħhom ta' modernizzar u investiment fl-isptarijiet.